Il-ġimgħa wara nofsinhar żar iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Soċjalista u tad-Demokratiċi ta' San Marino Gerardo Giovagnoli. Is-Sur Giovagnoli huwa wkoll Membru Parlamentari fil-Parlament ta' San Marino, fejn il-partit li jirrappreżenta jiforma parti mill-Gvern ta' koalizzjoni li jmexxi l-pajjiż. Id-Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Partit Laburista Alex Agius Saliba u l-President tal-Partit Laburista Alex Sciberras laqgħu lil Giovagnoli fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn ġie mistieden għall-laqgħa fl-uffiċċju tad-Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Partit Laburista li ma laqgħa attendew ukoll is-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Catherine Fenech u kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay. Matul din il-laqgħa kordjali ġie diskuss relazzjoni bejn iż-żewġ partiti b'aċċenn fuq il-prinċipji soċjalisti demokratiċi assoċjati maż-żewġ partiti u l-lok ta' kif tista' titkattar il-kollaborazzjoni bejn il-Partit Laburista u l-Partit Soċjalista u tad-Demokratiċi ta' San Marino. Waqt din il-laqgħa kien hemm referenza sim ta' idejat u diskussjoni dwar is-sitwazzjoni politika globali u partikolarment dik Ewropea. Il-Partit Laburista offra assistenza sabiex il-Partit Soċjalista u tad-Demokratiċi ta' San Marino jissieħeb bħala membru fil-Partit Soċjalista Ewropew.